Fil-jum li bdew jitlaqmu n-nies kontra l-coronavirus f'pajjiżna, Crew ta' One News mar fit-toroq tal-belt jistaqsi lin-nies jekk hux se jieħdu l-vaċċin ġala darba jkun disponibbli għal kulħadd. Ħafna wrew fiduċja fil-vaċċin u qalulna li qed iħarsu l-qudiem li jitlaqmu. Għadni mdeċis ma naħseb iva. L-ewwel ċans li jiġi u noħodha. Iva, mela le. U żgur intaqqab. Xofja l-intaqqab. Jena se noħodha. Għadni naħsibha. Le, jena nitlaqqa max nobdi l-dawl l-istituzzjoni tas saħħa. Użgur. Noħodha ta' noħodha iva. Iva, mela le għala le. Ejja, mhux mill-ewwel jan nitlaqgħu. Yes, of course, mela. Għadni qed naħsibha. Il-babini l-luminani x'għandi nagħmel daqshekk tista' ngħidlek. Staqsinihom ukoll għaliex iddeċidew li se jieħdu jew ma jieħdux il-vaċċin. Għax hija pastajja biex nevitaw li tkompli nfexxu l-marda. Jekk huwa bżonn jusa safar, għandi bżonnu żgur. Sejf il-vaksin u l-unika mezz kif nistgħu nimxu l-qudiem. Biex forsi neħlisu minn dil marda li qabdet mad-dinja kollha. Ħajkalli nittaqqab veru, għax nsifer. Insibni tajjeb biha u kun sejf għalija minħabba l-Covidu. Għaxina ftit sensittiva u ftit allerġika. Allura l-ewwel irid insaqsi t-tabib u mbagħad niddeċiedu. Issa raħlek żgur, naħseb jiena ma nħalqitx għal xejn. Nipproteġi lil innifsek jew hekk xorta nipproteġi l-ħadd ieħor ukoll u nħossni iktar sikur. Issa qed nifirħu għas-sibrija sa ma noħduhiex. Jaqblilna noħduhiex vera.